L-introduzzjoni tal-Arriva fil-bidu ta' Lulju li għadda ma ġabx miegħu biss dewmien għal eluf ta' passiġġieri, iżda wkoll problemi għal ħafna residenti f'diversi nħawi madwar Malta u Għawdex. Fosthom it-tela ta' Savoy fit-traffic junction ta' Triq Imrabat ma' Triq Rudolf. Residenti f'din iż-żona qalu li l-introduzzjoni tal-Arriva kompli tiżid mal-problemi li diġà jeżistu, kif jixedda l-filmat li ħallu war nofsinhar Kruta One News. Tkellimna ma' Ġew Morana f'isem laqda tar-residenti Slimiżi. Milux jien anke filmjajt karozza tal-Arriva involuta ma' karozza iżgħar fejn wieħed jara li mhux kwistjoni ta' parkeġġ u mhux parkeġġ illi biex iddur il-karozza f'din il-wasa ta' triq qed joħolqu diffikultajiet. U qed ikun hemm anke inċidenti. Milux anke ambulanza ma setax tgħaddi. Sa dan it-tant it-tnejn filgħodu triq Żabbar fil-Fgura li hija waħda mill-aktar arterji prinċipali spiċċjat iġġammjata bit-traffiku minħabba żewġ inċidenti. L-ewwel ħabta bumper to bumper bejn karozza tal-Arriva u karozza oħra privata u ftit metri l-bogħod xarabank oħra ma startjax wara li s-sewwieq waqaf biex jgħin il-sieħbu. Dwar is-servizz tat-trasport pubbliku l-Avukat Joe Brincat talab l-Ombudsman biex jinvestiga l-Transport Malta għal mod li faslet ir-rotot il-ġodda tal-Arriva.